B'investiment ta' 330,000 euro, il-ġimgħa filgħodu ġew inawgurati l-uffiċċji l-ġodda tal-Kunsill Lokali fil-qalba tal-Belt Valletta. Fil-binja li qabel kienet tokkupa l-Cafe Premier se jkun hemm ukoll berġa tas-saħħa u ċentru ċiviku. Dan sar wara li s-sena li għaddiet id-Dipartiment tal-Artijiet għadda l-binja lill-Kunsill biex jagħtiha valur kulturali u soċjali. Waqt dawra mal-binja, il-perit Mario Allul, responsabbli mill-proġett, qal li x-xogħol sar b'dedikazzjoni mill-ħaddiema tad-Direttorat tar-Restawr. Qal li x-xogħol da maddej sena u nofs, b'6 xhur minnhom jiffukaw fuq il-kxif tal-ħitan oriġinali. Interessanti l-fatt li matul ir-restawr inkixfu kissja gazzetti li jmorru lura għall-1934 li ntużaw biex il-ħajt ma jfarfarx. Sakemm naħħejna il-gypsum boards, naħħejna s-soffitti, naħħejna l-affarijiet kollha. Dik kienet l-iktar ħaġa importanti għax il-ħitan ma kienux jidhru, jiġifieri kollox kien moti. Allura rġajna ħriġna, pereżempju kif qed taraw warajja, il-ħnejjiet u trollijiet li kien hemm. Partijiet minnhom kienu sibnihom kisrin, allura kellna nerġgħu nibnuhom biex inġibuhom kif kienu. Il-binja nbidlet f'waħda li minnha jista' jkun offrut l-aqwa servizz possibbli lil Maltin, b'mod partikolari lil Beltin. Is-Sindku Alexej Dingli rrimarka 3 karatteristiċi ewlenin li jiddeskrivu l-uffiċċji l-ġodda tal-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta. Dan huwa post li huwa ċentrali ħafna, milli tista' tilħqu mill-bnadi kollha tal-belt. U speċjalment tinsiex ħafna nies anzjani l-belt allura problema biex jitilgħu hemm fuq f'qegħdin bħalissa. Għandek ukoll kwistjoni tal-aċċessibilità, il-Kunsill li qegħdin bħalissa mhuwiex aċċessibbli, mela jekk inti b'wheelchair jew pushchair, jew għandek problema ta' mobilità, ma tistax tiġi l-Kunsill tagħna tinqeda mis-servizzi tagħna. U ma ninsewx li post denju wkoll għall-kapitali tagħna. Waqt iżjara fil-post, il-Perit Allul tkellem ukoll fuq kantina li hemm taħt l-istess binja. Kantina mimlija ħnejjiet li hija kbira mal-500 metru kwadru u li bħalissa qed titnaddaf. Bħalissa għaddejjin bil-fażi qed niklirjaw l-exhibition space li hemm biex il-qudiem niftħu l-ħitan, nerġgħu niftħu nġibuha kantina kbira. Hemm bżonn xogħol ta' restawr għax kienet misbuha kollha sewda billi kienet exhibition space, eċetera, dak irid jitneħħa kollu. Il-Ministru Mbonnici sostna li dis-sena se ġġib magħha avveniment kulturali kbir u hemm l-impenn li dis-sena tħalli legat kulturali. Fil-fatt, irrimarka li l-ħidma infrastrutturali mhux se tiqaf hawn. Il-Biblioteka Nazzjonali se jkollha lift u allura l-biblioteka ħatkun aċċessibbli għal kulħadd nafu x'tara ċemm il-biblioteka biex titla' u kemm hu diffiċli minn m'għandux mobilità. Ħanamlu wkoll librerija reġjonali biex ikunu jistgħu dak li jkun il-familji jużaw il-kotba jaqrawhom u iktar ikabbru it-tagħlim kulturali tagħhom.